Il-Prim Ministru Robert Abela wara ftit aktar minn 17-il minuta quddiem il-ġurnalisti ma weġibx kif se jkun qiegħed iġib lura l-eluf ta' euro illi ngħataw lill-eks segretarju parlamentari Laburista Rożjan Cutajar f'impjieg bħala konsulenta mal-ITS deskritt mill-Awditur Ġenerali bħala impjieg falz u fraudolenti ġob imħallas minn flus il-poplu u li ngħata bil-parka tal-kap eżekuttiv tal-ITS. Mistoqsim il-ġurnalisti preżenti dwar x'passi ulterjuri se jkun qiegħed jieħu fil-konfront tal-kap eżekuttiv attwali tal-ITS Pierre Fenek Abela farfara kompletament fuq Konrad Mizzi u insista li d-deċiżjonijiet politiċi li kellu jieħu diġà ħadhom. At the end of the day dawn nies għadhom parteċipi mis-sistemi tal-gvern. Ma taħsibx li mezzi. Id-deċiżjoni dwar min ta' id-direzzjoni politika jiena ma ħadtix illum imma ħadta madwar 4 snin ilu. Abela saħaq għal aktar minn darba li kull deċiżjoni li kellu jieħu diġà tieħdet u insista li issa hija kwistjoni ta' natura ċivili biex jiġi stabbilit x'passi għandhom jittieħdu ħalli jintraddu lura il-flus li daħlet fil-but. Taqbel li għandhom jittieħdu passi kriminali kontra Rożjan Cutajar u kull min għamel il-kuntratt possibbli? Diġà weġibt lill-kollega tiegħek illi d-deċiżjonijiet kollha li jispettaw lili ħadthom mhux illum, ħadthom xhur jew snin ilu saħansitra u allura dak li kellu jsir min-naħa tiegħi sar. Jiena il-kwistjoni kif fimta jien, jekk dak li joħroġ mir-rapport tal-Awditur Ġenerali huwa minnu fis-sens illi għal dak li ġie mħallas ma nagħtawx is-sigħat kollha ta' servizz għaliex Rożjan Cutajar dik il-pożizzjoni qiegħda tikkontesta. U l-Awditur Ġenerali li qal fir-rapport tiegħu huwa illi jista' jkun illi ma jirriżultawx is-sigħat kollha ta' xogħol għal dak li ġie mħallas, dik hija kwistjoni ta' jekk għandhom xi jiġu rkuprati xi fondi lura jew le, nifhem illi maġġorment hija kwistjoni ta' natura ċivili, rridu nżommu din id-distinzjoni wkoll fil-qasam tagħna ta' bejn kwistjonijiet li huma ta' natura ċivili u kwistjonijiet ta' natura kriminali, ma rridx nitkellem wisq bħala avukat għax jiena qiegħed imsejjaħ biex nofri deċiżjonijiet politiċi. Aktar kmieni din is-sena ġew żvelati numru ta' chats bejn Rożjan Cutajar u n-negozjant Jorgen Fenek fejn qalb korrispondenza twila Cutajar kienet saħqet illi kienet se tieħu impjieg mal-ITS għaliex fi kliema kulħadd kien qiegħed jitħanżer Bela jispiċċa jkollu pressjoni qawwija mill-Partit Nazzjonalista u s-soċjetà ċivili sabiex ikeċċi lil Cutajar u bitkeċċija ma tażal qatt għaliex irreżenjati. Iżda dan il-fatt huwa ċaħdu għal kollox u stieden lil ġurnalisti ta' Net News sabiex jaraw il-fatti. Wellet li ħadd id-deċiżjonijiet xurilu irriżenjat. Ara ftit il-kronoloġija. Tikkundanna l-aġir ta' Rożjan Cutajar? Ara ftit il-kronoloġija tal-affarijiet kif ġraw. Iżda l-fatti juru illi lura f'Marzu, Robert Abela kien dajjef u ma kellux il-kuraġġ ikeċċija u nnifsu iżda stenna r-riżenja tagħha. Do you still feel comfortable with her as part of your team and will you be asking her to step aside as backbencher? Sentejn ilu fuq maġġorment l-istess allegazzjonijiet jew fatti li kien hemm f'dawk il-messaġġi mhumiex identikament preċiżi l-fatti li kien iddeċieda dwarhom Dr. George Chisler imma ħafna mill-fatti huma dawk. Dakinhar kienet ittieħdet id-deċiżjoni illi Rożjan Cutajar tirriżenja minn segretarja parlamentari. Ġifieri irriżenjat mill-eżekuttiv dakinhar refet il-prezz politiku. Intant mistoqsija qbilx mal-eżitu tar-rapport tal-NAO u jġeb illi dan ir-rapport huwa dak li hu. Tinti taqbel ma' l-konklużjonijiet tar-rapport tal-NAO? Ir-rapport tal-NAO huwa dak illi hu. Għal boħra mistoqsi dwar jekk il-pożizzjoni ta' Pierre Fenek għadix tenibli Abela għażel li jiddefendu jfaħħar lil kap eżekuttiv tal-ITS. Is-Sur Fenek kellu direzzjoni li eżegwixxa li nista' ngħid dwar is-Sur Fenek huwa li huwa CEO li qed jagħmel riformi kbar fis-settur tal-ospitalità. U finalment, mistoqsi kif se jkun qiegħed iġib lura l-allegati flejjes involuti f'dan il-frodi, Robert Abela stqar l-ovvju u qal illi kulħadd huwa mistenni li jiġġustifika il-paga tiegħu f'xogħol. Kulħadd huwa mistenni illi jwettaq xogħlu u għal dak kollu li huwa mħallas huwa mistenni li jagħti lura servizz legali lejn il-poplu tagħna. Jiġifieri kemm bħala onorarja parlamentari kif ukoll fil-karigi rispettivi li numru ta' membri parlamentari jokkupaw mal-gvern jew ma' entitajiet tal-gvern. Ħafna kliem. Iżda ebda soluzzjoni konkreta, ebda pożizzjoni iebsa min-naħa tal-Prim Ministru sabiex dan l-aġir ma jerġax jiġi ripetut.